It-tlieta Transport Malta ħabbret uffiċjalment il-bidu tal-proċess ta' privatizzazzjoni ta' aktar minn 30 parkeġġ li hawn imxerda madwar Malta u Għawdex. Il-ġimgħa l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni kontra din id-deċiżjoni għaliex kollox kien sar bla konsultazzjoni u għaliex kienu ser jintefgħu aktar biżijiet fuq il-familji Maltin u Għawċin. Dakinhar stess filgħaxija l-Ministru Ostingat tiddefenda b'qawwa id-deċiżjoni li jipprivatizza l-car parks madwar il-pajjiż. Ikkritika l-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni għaliex fi kliemu il-mozzjoni trid issawwat lil ħaddiema. L-għada s-sibt id-deputat Franco Dobona ħabbar li fuq din il-mozzjoni huwa kien ser jivvota kontra l-Ministru Ostingat għaliex skontu deċiżjonijiet bħal dawn m'għandhomx jittieħdu f'nofs kampanja elettorali. Il-ħadd f'intervista ta' sija sħiħa fuq Radio 101 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma tkellem xejn dwar din il-kwistjoni. F'dan l-isfond it-tnejn filgħodu ltaqa' l-Kabinett u ftit wara fi stqarrija ntqal li Transport Malta ingħatat istruzzjonijiet biex tissospendi l-proċess tat-tender dwar il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi. Il-Gvern iġġustifika din il-U-turn għaliex qal li issa Transport Malta trid tiddiskuti aktar mal-Oppożizzjoni u mal-Kunsilli Lokali mill-quta.